Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixxilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum jum speċjali ħafna għalina, eżis ħuti bħala nsara kattoliċi, għaliex qegħdin nagħmlu s-solennità tal-qaddisejn kollha. Huma żewġ affarijiet importanti ħafna nżommu f'moħħna llum. L-ewwel ħaġa ninaqdu mal-Knisja kollha u x'hekk biex nifirħu, hekk għandna tifsira tant sabiħa fl-Ordu ħanaqrajilkom anzi. Illum il-Knisja mqazza li għadha pellegrina fuq l-art tifraħ mal-qaddisin kollha tas-sema u tagħtihom ġieħ solenni waqt li tħabbrek biex timxi fuq l-eżempju tagħhom u bl-għajnuna tat-talb tagħhom tittama li għad tirbaħ il-premju mwiet għal dejjem ta' dejjem quddiem il-kobor ta' Alla. Mela ż-żewġ affarijiet huma l-ewwel nett nifirħu mal-qaddisin kollha, mhux biss dawk li ġew dikjarati mill-Knisja bħala tali qaddisejn jiġifieri u xek. Imma anke ħafna oħrajn qaddisejn qegħdin igawdu l-Alla wiċċ imwiċċ li jiġu minnha, familjari tagħna, ħbieb tagħna, nies li nafuhom u li għaddew minn din il-ħajja, għaddew minn proċess ta' purifikazzjoni u issa qegħdin igawdu l-Alla wiċċ imwiċċ. Mela l-ewwel nett nifirħu mal-qaddisin kollha, t-tieni eżis ħuti forsi iktar importanti mill-ewwel waħda. Niftakru fis-sejħa li kull wieħed u waħda minna għandu għal qdusija. Alla jriedna nkunu qaddisejn għax Alla hu qaddejs. Qaddisejn ma jfissirx xi ħaġa ta' barra minn awta. Qaddisejn kienu dawk li fittxew li jsiru jixbħu lil Ġesu b'qalbhom kollha. Fittxew li jsiru jixbħu lil Ġesu b'qalbhom kollha. U hekk ix jeħtieġ li nkunu aħna ġisħuti. Il-qaddisien laqqas kienu perfetti, żbalji jagħmlu wkoll. Però xejn ma ħalleh jaqtalhom qalbhom milli jimxu wara Ġesu bis-serjetà u jħobbuh bis-serjetà laqqas iżbalji tagħhom. U għalhekk eżisħuti jew aħna wkoll din il-mixja tagħna tal-fidi neħduha bis-serjetà. Neħduha bis-serjetà eżisħuti. Il-fidi tagħna nieħdu ħsiebha għax hija ġawra prezzjuża, imma ġawra li faċli tintilef u li sfortunatament huma ħafna li tilfuha eżisħuti għax ma ħadux ħsiebha. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw din il-festa tant għażiża billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamejl u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U kemm għandna xi nfaħruh l-Alla tagħna. Il-qaddisin wara kollox jisom il-qawsalla ta' id-dawl huwa Alla u id-dawl x'in jgħaddi tru l-qaddisejn u x'hekk jinfired f'seba' kuluri jekk jiġri d-dawl u l-qawwa u l-qdusija ta' Alla x'in tgħaddi minn ġol bniedem turi il-kobor tad-diversità u x'hekk tal-qdusija li tidher u tispikka fil-ħajjiet tal-qaddisejn mod differenti. Ejjew għalhekk infaħruh l-Alla tagħna għal dan l-eżempju tal-għaġeb li jagħtina fil-qaddisien tiegħu billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawijiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Jibben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu
fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erbieħ ta' ħutna Klement u Nikolina Bajjada. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, bl-għajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lill-qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom. Il-qattalb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra l-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-ħaj min-naħa tal-Vant. U bleħenoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu ħsara lill-art u lill-baħar. U qalilhom: tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt kien l-att tal-issiġillati. 144,000 is-siġillati minn kull tribu ta' ulied Iżrael. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u l-sien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-bisit twal-bojot u bil-frijaj tal-pan f'idejhom. U ollew leħenhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, l-erf, ir-rattaħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsieni: dawn li għandhom l-bisit twal-bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-biset tagħhom ħassluhom u bajduhom bid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek, mulej. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek, mulej. Tal-mulej l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għax hu fuq l-ibħra waqqafha u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek, mulej. Min jistieħla fuq l-olja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħħen da fuq qalbu safja minn ma jagħtix ruħu għal fruha? Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek, mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek, mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma għarfitx lilu. Eżis, issa aħna u li Alla. Imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrelevat lilna. Madankollu nafu
li meta jideru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kif ra l-folol tala fuq il-muntanja għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxiepli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: ħenjejn il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħenjejn l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjejn ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjejn dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjejn dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjejn dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjejn dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu liet Alla. Ħenjejn dawk li huma ppersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu tennew għax ħlaskom kbejr fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Xtaqt nibdilkom mistoqsija li nixtieq tweġbuha kemm jista' jkun fil-fond ta' qalbkom u aħsbu fuqha tkunux maġġlejn biex tweġbuha mhix faċli insibu it-tweġiba tajba tagħha ħanejdu hekk. Mistoqsija dejn, x'tixtieq int mill-ħajja? X'tixtieq mill-ħajja? X'nixtiequ mill-ħajja aħna? Hekk kull wieħed waħda minna iwieġeb lilu nnifsu x'nixtieq mill-ħajja. Mill-ħajja nistgħu nixtiequ ħafna affarijiet eżis ħuti. Però nistgħu nkunu ċerti minn ħaġa waħda. Li jekk minn għalina jew nkella jekk nixtiequ mill-ħajja dak li hu materjali illum jew għada se jkollna ninfirdu minnu. U nġarbu dbatija li minn għalina nkunu se nimlew qalbna ħajjitna b'dak li hu ta' din id-dinja u nista' forsi ngawdi ftit illum u nista' ngawdi fark oħrada, imma jasal il-mument fejn ikollu ngħidlu bye bye kif ngħidu hekk eżis ħuti. Il-qari tal-lum jiftħilna ħafna għajnejna qed jgħidilna x'inhu l-iktar importanti fil-ħajja. X'inhu dak li xejn ma jeħudulna u x'hekk smajtuh it-tieni qari kemm hu sabiħ. Araw bliema għożża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew. L-ewwel u l-iktar ħaġa importanti ta' ħajjitna eżis ħuti dejn hija l-pedament bħalma kull binja għandha l-pedament tagħha li fuq tistrieħ, hekk il-fidi tagħna l-pedament tagħha tafu x'inhu? Il-konvinzjoni profonda l-Alla jħobbok. Jekk m'għandniex dil-konvinzjoni profonda Alla jħobbna bħal binja li l-pedament tagħha ma jkunx fuq is-sod hekk ukoll il-fidi tagħna ma tkunx fuq is-sod. U din li aħna nkunu konvinti l-Alla jħobbna,
rridu naħdmu għalija kuljum ta' Sħuti. Kif issir konvint l-Alla jħobbok? Triq waħdem li nieħdu t-talb, il-quddiesa, il-qrar bis-serjetà, Sħuti. Li nieħdu t-talb, il-quddiesa u l-qrar bis-serjetà. Ma neħduhomx bis-serjetà, kif nistgħu nkunu konvinti li Alla jħobbna? Għax wara kollox it-talb x'inhu Sħuti? It-talb huwa dialogu mal-Alla. It-talb huwa nidħol f'intimità ma' Alla, Sħuti. U allura l-ewwel ħaġa li jgħidilna l-qari tal-lum, l-ewwel ħaġa importanti, il-qaddisin x'għamlu? Kienu konvinti mill-imħabba tal-Alla. Sħuti t-tieni il-Vanġelu, ħammur għall-Vanġelu. Il-Vanġelu x'qed jgħidilna ħenjejn il-foqra fl-ispiritu. L-ewwel waħda kważi tixbor l-oħrajn kollha f'salt. X'jiġifieri l-faqar tal-ispiritu? Mhux qed jgħidilna il-faqar il-miżerja ta' il-faqar tal-ispiritu u li ma nkunx marbut ma' xejn li ju ta' din id-dinja. U l-ġid ta' din id-dinja jinġabar fi tliet affarijiet u x'hekk. L-ewwel nett il-flus u dak nixtru bil-flus. Kemm iridu nqogħdu attenti Sħuti għax dawn kollha jisom qarnita talik taqbad miegħek mhux la kemm teħles minnha. U x'hekk, minn l-flus u dak nixtru bil-flus. It-tieni il-pjaċiri tad-dinja. Wieħed ifittex il-pjaċiri tad-dinja faċli jagħmilhom Alla tiegħu. U t-tielet Sħuti il-poter. Araw għalhekk ir-reliġjużi jagħmlu 3 voti. Il-faqar biex jirbħu it-tentazzjoni tal-ġid tad-dinja, il-kastità biex jirbħu t-tentazzjoni tal-pjaċiri u l-ubbidjenza biex jirbħu t-tentazzjoni tal-poter, il-kilba għal-poter, Sħuti. Mela Ġesu hekk qed jgħidilna fl-Evanġelju il-faqar tal-ispiritu, Sħuti, li nkunu għomli, li nirrispettaw il-xulxejn, li ma naħsbux laħna xi ħaġa, li ma nħossniex irrid nkun aħjar minn ħadd ieħor biex inħossni sewwa. Imma aħna ħwa ta' xulxejn u li tilmissir wieħed tagħna tas-sema. Kemm jissolva ruħu problemi fid-dinja Sħuti kieku aħna narfuh dan u ngħixuh. Kemm inkwitawn fid-dinja x'il-bniedem huwa superf. Il-bniedem li jaħseb lu xi ħaġa Sħuti. U kompli Ġesu fil-Vanġelu u x'hekk. Ħenjin l-imnikta. L-imnikta mhux għax Ġesu jħobb in-niket ta'. Dawn l-imnikta huma dawk li jitniktu x'ħen jaraw lil bnedmejn ma jażlux l-Evanġelju. L-imniktu huma dawk li uxek ifittxu li jagħmlu ħilithom imbagħad biex iwasslu lil Ġesu għax jitniktu jaraw il-bnedmin ma jħobbux lil Ġesu. U tista' tibqa' sejjer uxek għax huma jkunu mfarġra ħin ta' qalbhom ħelwa. Kemm għandi ħlewwa fil-qalb tiegħi jien, kif nimxi ma' ħadd ieħor hija l-karità. Uxek mena it-talb, il-quddies għall-qrab il-karità huma l-erba' saqajn tal-mejda tal-fidi tagħna Sħuti li mingħajrhom u x'hekk ma jistax allura ikonna fidi vera. U nibqgħu sejrin, dan wassalna bata l-ewwel qari d-dera sabiħa ta' Ġwanni tal-Ġenna. U x'hekk kemm hi sabiħa. Kien hemm qatt li ħadd ma jista' jgħoddu mbagħad qegħdin igawdu lill-Alla. Jien nixtieq inkun fost dawk. Jien nixtieq inkun fost dawk li jgawdu l-Alla għal dejjem. Il-bqija kollox jgħaddi ta' Sħuti. Kollox jgħaddi ta' din id-dinja. Kollox jgħaddi jiġi mument hekk li rridu nħallu kollox. Taf x'jibqa' biss kemm inkunu tajna importanza lill-Alla fil-ħajja tagħna. Kemm inkunu ħabbejna lil xulxejn. Dak jibqa'. Dak biss jagħtina konsolazzjoni fl-aħħar ta' ħajjitna. Tista' tkun l-ikbar sinjur tad-dinja ma jkun jiswa xejn iżjed. Ejjew Sħuti għalhekk nieħdu l-mixja tal-fidi tagħna bis-serjetà. Għax iż-żmien jgħaddi ta' ix-xitan l-ikbar tentazzjoni tiegħu idejk li joħolqilna illużjoni dwar iż-żmien. Taf x'in l-illużjoni jisla ħanibqgħu għal dejjem. U jgħaddi żmien. Naħseb il-kol kemm aħna nindunaw kemm jgħaddi malajr. Ejjew għalhekk nitolbu l-Mulej illum jagħtina xewqa ġenwina ta' li nkunu qaddisejn. Nieħdu l-fidi tagħna bis-serjetà, li nimxu warah bil-verità. Ħanqumu bil-wieqfa u llum hija solennità flimkien nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier
qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna bħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben u li jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom mill-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qalma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies, namlu kuraġġ fit-talb tagħna lill-Missier għax nafu li hemm kotra kbira ta' qaddisejn li jidħlu għalina u għall-bnedmin kollha. Nitolbu għalhekk u ngħidu salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn flimkien. Għall-imam din kollha biex jikbru fil-qdusija bis-smieħ tal-kelma, bis-sem tagħhom fis-sagramenti u bl-impenn ta' mħabba lejn l-aħwa. Nitolbu salvana mulej. Għal min hu responsabbli fis-soċjetà biex jaħdem għal ġustizzja u l-paċi fost il-bnedmejn. Nitolbu salvana mulej. Għal min hu fqejr u nieqes mill-ħobs ta' kuljum, għal min hu mikket u għal min hu maħqur jew marit, għal min hu vittma ta' mibeda. Nitolbu salvana mulej. Għalina biex ngħixu bil-fedeltà l-ispiritu tad-diskors tal-muntanja ħalli jistħoq ilna nissejħu nkunu u liet il-Missier tas-sema. Nitolbu. Ħankomplu nitolbu għal paċi fid-dinja mod speċjali fil-postijiet fejn hemm il-gwerra reżiskuti u l-inġustizzji tal-faqar. Ħankomplu nitolbu wkoll biex il-mulejjatina u xekk il-paċi fil-qalb tagħna. Nitolbu l-mulejjatina x-xita li jartna tant teħtieġ bijiet minna u xekk il-maltempati li jġibu l-ħsar imma jatina xita tal-art li jartna tant teħtieġek. Nitolbu għalikom eżisħutna, anzjani, morda, persuni b'bżonnijiet speċjali li segwu dil-quddiesa. Nitolbu għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għalikom l-emigranti, għalikom li titolbuna nitolbu għalikom. Għal dawk li għaddejjin bħalissa forsi minn xi mument mudlan fil-ħajja, forsi xi mart mentali, jew inkella xi ħaġa, xi problema oħra li qiegħda forsi tħossuha u x'hekk ta' pejs kbejr fuqkom. Ejjew eżisħuti nifhmu li l-mulej jriedna nkunu qaddisejn. Li d-dinja dak li għandha bżonn ta'. Id-dinja m'għandix bżonn iżjed flus. Kieku jkun hawn il-ġustizzja u ġejt biżżejjed għal kulħadd id-dinja tafu x'għandha bżonn. Għandha bżonn nies li jieħdu lil Ġesu l-Evanġelju tiegħu bis-serjetà. Biex hekk ta' bil-ħaq fostna jkun hawn l-imħabba. Araw, aħsbu ftit kieku ngħixu l-Evanġelju nibdew minna ta'. Araw id-dinja kemm tkun aħjar. Araw kemm problemi mid-dinja jisparixxu. Kieku l-bniedem ta' bil-ħaq ifittex lil Ġesu u jgħix dak li jgħallem Ġesu. Ħanjufu ftit fiskiet u lil mulej b'umiltà u b'fiduċja kbira nofrulu t-talba tagħna fuq kollox nitolbuh mulej għamilna qaddejs. Għamilni dejjem aktar nixbaħ il-libnek Ġesu. Missier, inti waħdek qaddejs, għatina l-ispiritu tal-qdusija kif tajtu lill-libnek Ġesu li joffra ħajtu għalina bħal ħaruf bla teba. Għamel minna u liet maħbubin tiegħek biex ngħixu fl-ispiritu tal-ġusti u l-ħinja kollha li llum qed igawdu miegħek fis-sema. Bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem
li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nemmeni. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamil jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħfilek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nemmnu Mulej li l-qaddisin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqa' din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġieħ tagħhom u għamel aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int illum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għal belt qaddisa tiegħek Ġerusalemm tas-sema li jomna fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex ifaħħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bogħod aħna wkoll qegħdin inħaffu lejja bil-fidi ferħanejn bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li inti tajtomlna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u mal-qtajja tal-anġli aħna nfaħħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Sa ngħidu l-ewwel talba Ewkaristika llum hija talba li fija jissemew ukoll diversi qaddisin. Missier ħanejn, miċċo kont għadha nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Siedna, ilqa u bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija sliem, ħarisa, aqqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-isfijiet kollha li jħaddnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna noffrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħejjer għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma wresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbejn mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-apposti u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal merti u t-talb tagħhom inna f'kollox u ħarisna. Ilqa' nitolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Bierek u Alla nitolbuk din l-offerta
għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Siedna Ġesu Kristu. Waw il-lejl qabel ma bata bħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu refajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox radlek il-ħajr bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema, noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustija Kabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek Klement u Nikolina Bajjada li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej, wagħti lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawr u s-sliem. Lilna wkoll midin bejn qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sehem fix-xirka tal-qaddisejn, apostli u martri tiegħek Ġwanni, Stiefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Siedna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dbierku u tqassmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut il-qaddisin tafu x'għamlu? Daqu l-imħabba Alla u tant bidlithom din l-imħabba Alla li għalihom l-imħabba saret kollox. Infatti kelma oħra l-dusija tafu x'inhi l-imħabba ta' Alla u imħabba. Alla jrid iseħħibna fl-imħabba tiegħu kien ħalluh, ifawwarna b'imħabbtu. Alla jridna nħobbu lil xulxejn. Dik il-dusija, dusija l-imħabba li nesperjenzaw l-imħabba Alla nħobbuh lura u nħobbu lil xulxejn. Ejjew eżis ħuti, waqt ngħidu t-talba tal-missier ngħidwa bix-xewqa ninkunu aħna li hemm fejn m'hemmx imħabba jekk fid-dinja tagħna naqset l-imħabba. Ejjew nibdew aħna. Hemm fejn m'hemmx imħabba, impoġġu l-imħabba u nsibu l-imħabba. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw
ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Kjoġobkom għat qarbin nitilgħu l-ewwel dan il-ġenb, imbagħad fin-nofs imbagħad dan il-ġenb. Inkantaw. Lina,
ma nafx tajtux każ kemm huma sbieħ il-kelmiet li għadna kemm kantajna. Kristu tina li nkunu l-idejn tiegħek, il-qalb tiegħek illi jħobbu lill-bnedmin l-qaddisin dak li kienu kienu l-idejn ta' Ġesu, ir-riġlejn ta' Ġesu, l-qalb ta' Ġesu li jwasslu l-imħabba tal-Alla lill-bnedmin. U għal dak qed isejħilna Alla. Ejjew insellmulu bil-qalb lill-mulej u bil-wieqfa llum il-ġimgħa wkoll l-ewwel ġimgħa tax-xahar. Insellmu lil Ġesu msallab l-għajn ta' kull qdusija. Ngħidu bil-qalb nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. Aħna nadurawk o Alla għax fost il-qaddisin kollha tiegħek inti tassew tal-għaġeb u waħdek il-qaddejs. Għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek biex minn din il-mejda imħejjija għalina pellegrini fuq l-art ngħaddu għal-festa tas-sema pajjiżna bi Kristu siedna. U ħanejdu bil-qalb tlet Ave Marijiet lill-Madonna ta' Pino nixtieq nofruhom biex aħna l-Maltin u l-Awċejn ma nkunux dawk biss li nagħmlu l-festi tal-qaddisejn, ma nkunu dawk li rridu nixbħuhom ta' bil-ħaq il-qaddisejn u nsiru bħalhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, l-għandna l-grazzja noħorġu minnha mingħajr tija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Il-maqdes ta' Pinu jinfirxet id-dija li tixet jimħabtek tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria.